L-inkjesta maġisterjali li ntalbet mill-Laqda Repubblika u tmexxiet mill-Maġistrat Inkwirenti Gabriella Vella tlestiet u ġiet sottomessa għand l-Avukat Ġenerali fil-25 ta' April li għadda, propju fl-istess jum li fetħu in-nominazzjonijiet għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsili Lokali. L-inkjesta kienet ġiet konkluża jum qabel. Dan kien ħareġ waqt xhieda li tar-Reġistratur tal-Qorti waqt is-seduta ta' 30 ta' April quddiem l-imħallef Giovanni Grixti. Fis-seduta kienet għaddejja kawża li fetaħ l-eks Prim Ministru Joseph Muscat dwar drittijiet li nkisrulu għal mod kif ħadem il-proċess tal-inkjesta. Fl-argumenti tiegħu kien qal li raba tal-Maġistrat kienu għaddew kummenti partiġjani dwar l-istess tema tal-inkjesta u kien talab anke lill-Maġistrat Vella biex tirrikuża ruħha. Xi ħaġa li l-Maġistrat dejjem irrifjutat li tagħmel u għamlet 4 snin u nofs bil-proċess ta' inkjesta li suppost tieħu 60 jum u kemm il-darba jinqabeż dak iż-żmien stipulat tintalab estensjoni kull darba. Xi ħaġa li l-Maġistrat Vella għamlet ripetutament b'inkjesta li tixbor affarijiet iżda ma tistabbilixxi l-ebda ħtija jew ġudizzju tal-qrati fuq persuni. Ir-rapport finali dak magħruf bħala il-proċess verbal għadda għand l-Avukat Ġenerali li l-uffiċċju tagħha u l-Pulizija tressaq persuni l-Maġistrat tkun indikat li għandhom jiffaċċjaw l-akkużi. Mill-inkjesta ħarġu l-akkużi fil-konfront ta' diversi persuni li l-kol ġew imħarkin u għalhekk ċitazzjoni imorru għal proċeduri fis-seduti tal-qorti. Il-persuni kollha imresqin qed jiġdu l-akkużi miġuba kontrihom u jsostnu li lesti ixejnu dak li rakkomandat li jiġu akkużati bih il-Maġistrat Vella. Inkjesta mhux nieqsa mill-kontroversi anke tul il-proċess tagħha minħabba dawk imsejħin bħala leaks. Fosthom meta waqt tfittxijiet li saru nies ta' Repubblika kienu fuq il-post ftit passi bot minn fejn kienu qed isiru. Inkjesta li leaks dwar il-mertu tagħha ilhom għaddejjin tul il-proċess tant li bdew jitqajmu dubji li komplow jiżdiedu ma' żmien li fiha ġiet konkluża u sottomessa l-inkjesta mat-tokki tal-bidu ta' kampanja elettorali. Min issa il-qudiem il-proċess isir fil-qorti fejn issir id-difiża fuq naħa u l-prosekuzzjoni fuq naħa oħra u jsir il-ħaq bil-ġustizzja.